Il-mulej u dak li jħarsek. Il-mulej u id-del tiegħek fuq l-emindek. Jħarsek Intati każ, mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ. Min jieħdat insejjaħlek, mulej. Jien lill-mulej nistenna. Ruħi f'kelbtu tittama. Jistenna Israel lill-mulej. Salvatur twajjeb tad-dinja għamel li jisiba issibu l-imħallef ħanin tagħha
jgħix fi salta għaddejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom, nerfew qlubna l-fuq. Niżu ħajt lill-mulej Alla tagħna. Biex isibna nisru u nitolbu, u hekk nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu ibnek bis-sagrament tal-ġisem imqaddis tiegħu ħaddilna